Is-servizz ta' Mater Dei għandu jkun eqreb tan-nies u l-Gvern jinsab impenjat li jsaħħaħ is-sistema tas-saħħa pubblika. Dan qalu l-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia waqt l-inawgurazzjoni ta' klinika ġdida għal prevenzjoni tal-mart tal-Kliwi. Din il-klinika li tinsab fiċ-ċentru tas-saħħa ta' Ħalqormi ser tkun immexxija minn nurses speċjalizzati. Hawnhekk ser isiru testijiet għal marda tal-Kliwi u fl-istess ħin ser jingħataw pariri fuq din il-marda qerrieda. Din il-klinika ta' prevenzjoni ser tkun miftuħa għal kulħadd. Il-Ministru Godfrey Farrugia tkellem dwar il-ħtieġa ta' servizzi tas-saħħa fil-komunità. Hija priorità ta' dan il-Gvern li jsaħħaħ is-servizz ta' kura primarja li tħalla f'telqa mill-Gvern preċedenti. Godfrey Farrugia qal li fil-ġimgħat li ġejjin il-Ministeru tas-Saħħa se jniedi kliniċi oħra simili f'diversi lokalitajiet oħra. Dan sabiex tonqos il-problema li kulħadd imur Mater Dei għal kura. Permezz dawn il-miżuri s-servizz ta' Mater Dei ser ikun eqreb tan-nies. Emanuel Farrugia, konsulent tal-oftalmoloġija, qal li l-prevenzjoni hija l-aqwa kura, speċjalment fil-każ ta' marda kronika bħal dik tal-Kliwi, marda li hija assoċjata mad-diabete u l-pressjoni għolja. Emanuel Farrugia qal li l-inċidenza ta' persuni morda bil-Kliwi f'Malta hija ta' 10% u hija iktar komuni fost l-anzjani.